Fl-aħħar snin, diversi kittieba ġodda bdew joħorġu xogħolhom minn ġol kexxun u jippubblikawh. Fosthom Stephen Lugermo. It-tim tagħna ltaqa' ma' Stephen sabiex isir jafu aktar mill-qrib. Meta nikteb għall-adolescenti u żgħażagħ, ħafna drabi ovvjament xorta kollox jibda mill-idea. U għal-mument fejn ħafna drabi jgħidu l-awtur ikollu ispirazzjoni. Dak huwa l-mument tal-idea. Pereżempju fil-każ tal-ktieb Jarmuk, kienet l-idea li marbuta mal-isem tal-post li kien fl-aħbarijiet tal-ħafna żmien u malli kont qed nisimgħu isa bil-mod ftit daħlet dik l-idea. Malli mbagħad ikollok l-idea tibda tibni daqsxejn il-pjan ftit ġo moħħok u mbagħad ovvjament poġġih f'tqassim ta' kapitli ħafna drabi, ġifieri inqassam il-kapitli nkun nixtieq għalmenu jiena nkun nixtieq li jkolli l-idea sħiħa tal-ktieb qabel nibda nikteb. U allura dik hija xi ħaġa li nkun irrid inlesti u toħod li ħafna ħin qabel nkun għadni biss bdejt l-ewwel kitba. Imbagħad waqt li qed nikteb u fl-aħħar jiġi l-editjar li nirrevedi u nerġa' nirrevedi ħafna drabi sakemm imbagħad ikun il-prodott finali. Iż-żgħażagħ l-ewwel nett huwa żmien diffiċli, ġifieri żmien taż-żożija tal-adolexxenti. L-ewwel nett huwa żmien qasir, ġifieri qed tipprova tiffoka fuq żmien li huwa qasir ħafna u tipprova tolqot kemm jista' jkun l-esperjenzi ta' dawk l-adolexxenti. L-iktar sfidi huma li tipprova tifhem minn xi għaddejjin iż-żgħażagħ. Allura tibqa' kemm jista' jkun aġġornat maż-żgħażagħ ta' żmien. Għall-fatt li jien għalliem forsi u nagħllem f'din l-età forsi hija xi ħaġa li tgħinni f'dan is-sens. X'aħna Smart huwa ktieb li jitkellem dwar il-ħajja ta' Sara li hija żagħżugħa li għandha problemi ta' komunikazzjoni ma' omma li hija ġurnalista, imma almenu jirnexxielha titkellem ftit ma' nanna Gwida li issa tiggwida f'ħajjitha u fl-istess ħin ma' Robert li huwa qisu l-boyfriend il-ġdid tagħha. Dan Robert ikun iħobb il-fotografija għax missieru jkun fotografu, isib missieru jidħol f'daqsxejn ta' kwistjoni ma' xi fotografi oħra daqsxejn qarrieqa u tibda avventura minn hemmhekk li tinvolvi anke lil Sara. Il-fatt interessanti dwar dan il-ktieb huwa li mhuwiex in-narratur, huwa mhuwiex wieħed mill-karattri, imma huwa oġġett li jkun il-ħin kollu ma' Sara. Il-fatt li jismu X'aħna Smart forsi jtikom idea ta' x'inhu l-oġġett in-narratur tal-ktieb. Dwar Jarmuk huwa fih żewġ karattri ewlenin li huma Marwan u Chanel. Marwan ikun tifel Sirjan li sab ruħu hawn Malta flimkien ma' ommu wara li ħarab mill-gwerra tas-Sirja, imma jibqa' qatt ma jambjenta ruħu hawn Malta la fil-klassi la mal-ħbieb jibqa' dejjem isu barrani, isu mormi għalhekk il-lob bil-kliem, mormi mis-soċjetà mill-komunità ta' madwaru. Fl-istess ħin hemm Chanel. Chanel hija tfajla żagħżugħa li tkun fil-klassi ma' Marwan li il-problema tagħha hija li omma telqet mid-dar u ħallietha qisha tieħu ħsieb il-familja hi għaliex huwa moħħ ir-rieħ u missiera baqa' qisu qatt markupra miż-żmien li omma telqet mid-dar u allura hi wkoll tispiċċa qisha maqtuha mill-ħbieb għax qisha barranija mill-komunità tagħha. U b'dak il-mod Marwan u Chanel l-istejjer tagħhom jiltaqgħu u hemmhekk tibda din it-tip ta' relazzjoni ta' sosten imma sosten daqsxejn dgħajjef. Tawwalt idi biex nixel il-bozza.
Mit-tieqa ta' ma' ġenb id-dawl kien ilu li ġabar ħwejġu telaq jistrieħ. Dabbar rasu bħal dejjem bla kliem u bla sliem u telaqni fid-dlam ta' ħsibijieti. Lapis imgiddem kien qed jieħu gost idur fidejja, jidħol bej suba u ieħor f'logħba li nifhmuha jien hu biss. Qudiemi karta mżejna u mħanżra b'sensiela ta' tpinġijiet fil-ġnub li jinħolqu kull meta l-lapis jiddejjaq iterraq għal piswaba bla sabar. Id-dawl tal-bozza ġabni f'tiegħi. Ġbidt il-karta lejja u ressaqt il-lapis għaċ-ċan. Laqqajthom flimkien il-lapis u l-karta, maquda bħal żewġ maħbubin. Ħassejt il-qilla ta' ġofija tinfirex tul dirajja u ssib triqta fil-palma tid il-leminija. Għafast u bqajt nafas sakemm il-karta ċediet u l-lapis bokka mit-tarf ieħor. Toqba xkejkna f'nofs il-karta. Ħriġt il-lapis u taqqabt oħra u oħra u oħra sakemm il-karta nbidlet f'arbiel. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.